Fil-jiem li għaddew id-deputat Franco De Bono kiteb fuq il-blog tiegħu li l-Ministru Joe Cassar għandu jerfa' r-responsabilità politika għal dak li ddeskriva bħala froġa illi saret meta ġew appuntati konsulenti fil-qasam tas-saħħa li ma kellhomx il-kwalifiċi neċessarji. Mistoqsi minn One News sabiex jagħti r-reazzjoni għal dan, Cassar iżda qal li m'għandux responsabilità politika xi jġorr. Responsabilità politika diġà ċħadnija ċara u tonda fl-istqarrija li ħriġna. Ma taqbilx ma' De Bono ġifieri. L-istqarrija li ħriġna hija ċara u tonda. Fil-blog tiegħu De Bono saħaq li l-Ministru Joe Cassar mhux biss huwa responsabbli għal dak kollu li jiġri fid-dekasteru tiegħu, iżda f'dan il-każ kien huwa li rrakkomanda l-ismijiet ta' dawk li kellhom jinħatru fuq il-bord tal-għażla u li spiċċaw għamlu froġa kbira. Wieħed minn dawn il-konsulenti huwa r-raġel ta' bint il-Ministru Dolores Cristina. Fit-tweġibiet tiegħu għall-mistoqsijiet ta' One News, Joe Cassar spiċċa akkuża lil Franco De Bono li f'din il-kwistjoni rekeb il-karru tal-Partit Laburista. Intom tixtuhom l-ewwel Franco De Bono rikeb fuqhom.